ħajja ġdida l-ħames sirġilu żewġ nisa li temmew b'suċċess programm ta' rijabilitazzjoni mid-droga fil-komunità ta' Santa Marija f'Ħal Farrux. Iċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni li għalija kienu preżenti uħud mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż saret wara li dawn l-irġilu n-nisa segwew programm ta' rijabilitazzjoni mifrux fuq medda ta' xhur u għadd ta' fażijiet diffiċli fosthom dik li għal perjodu ta' xahrejn ma joħorġu qatt mir-residenza f'Ħal Farrux. One News kellem ma' mara li ntikbet sew mill-vizzju ta' droga tant li spiċċat fil-prostituzzjoni u aktar tard fil-ħabs. Kelli partner u kien jabuża mid-droga, konċ nieħu droga fil-verità, u mbagħad bdejt nara li jienu bdejt nitħajja fil-verità u bdejt il-vizzju ta' droga. Dittu ġobni, droga, ma konċ naf il-konsegwenzi ta' wara, bqajt nieħu. Bdejt imbagħad wara droga, bdejt il-prostituzzjoni biex nieħu, biex ikolli l-flus, u mbagħad bdejt nisraq, u wara dawn l-affarijiet weħed il-ħabs. Iktar bdejt nidrava l-affarijiet. Viżibilment emozzjonata spjegat inna x'ħeġġa tibda l-programm. Weħed il-ħabs, ridt nagħmel xi ħaġa fil-ħajja tiegħi, applikajt għall-programm Santa Marija, kellmitni il-ħed u bdejt nagħmel il-proċeduri bdew jgħinuni minn ta' Santa Marija biex niġi ġewwa l-komunità Santa Marija. Hija kellha messaġġ qawwi għal persuni bħala li sfaw mirkuba mill-vizzju ta' droga. Messaġġ li nagħti li żgħażagħ ma jmissux id-droga fil-verità għaw ħafna biex jieħdu pjaċir. Jekk ikollhom żgħol għajnuna ma jiddejqux li jgħidu għall-għajnuna jitkellmu mal-familji tagħhom għaw ħafna għajnuna ġifieri. Aw Santa Marija, aw Gubbio, aw ħafna affarijiet fil-verità tista' tagħmel. Ma jkunx tard twies, jitkellmu għax imbagħad iktar jigravaw l-affarijiet. Matul il-lejl ta' gradwazzjoni jispikkaw ukoll momenti emozzjonali. Ħafna mill-qraba deru mbikma jaraw lilhom jiggradwaw u joħorġu minn din it-triq li kienet qerdetilhom ħajjithom. Spikka moment li matulu wieħed miż-żgħażagħ qara poeżija li kiteb waqt li kien għaddej bil-programm ta' rijabilitazzjoni mid-droga fil-komunità ta' Santa Marija f'Ħal Farrux. Trab l-antik saħħa ġdida, tindif fil-fond bħal tibida. X'katla l-iswed bl-abjad naddaf, sagrifiċċju onest jaf jista' jsarraf. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Poċ Alfred Grixti tkellem dwar il-ħidma li qed issir biex aktar żgħażagħ joħorġu mill-vizzju ta' droga. Żied jgħid li dan hu jum speċjali kemm għal dawk li gradwaw mill-programm kif ukoll għal dawk il-professjonisti li kienu ta' għajnuna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qalilhom li mingħajr sagrifiċċju fil-ħajja ma jsir xejn. Dan waqt li ferħilhom għall-impenn li wrew u s-suċċess li finalment kisbu.